Studju Ewropew din il-ġimgħa żvela kif mis-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea Malta hija l-pajjiż bl-inqas problemi soċjali meta jittieħed in konsiderazzjoni kemm hemm familji ma jifilħux iħallsu għal kontijiet ta' servizzi essenzjali bħad-dawl, l-ilma u l-gass fit-tliet xhur li jkun imiss. Din ir-riċerka xjentifika saret mill-Fondazzjoni Ewropea għat-titjib tal-kundizzjonijiet tal-għajxien u l-impjieg, il-Eurofound. Irrapporta dwar dan il-ġurnal Kulħadd li osserva li l-persentaġġ f'Malta ta' min ma jiflaħx iħallas il-kontijiet li hu 4% tal-familji u ma' 3 darbiet aktar baxx mill-medja Ewropea li hija 14%. Huwa wkoll mal-10 darbiet aktar baxx minn dak li qed jesperjenzaw il-familji fil-Greċja fejn 42% iddikjaraw li mhux se jkunu kapaċi ifendu bil-kontijiet. L-istudju Ewropew juri wkoll li Malta għandha t-tieni l-ogħla rata fl-Ewropa ta' familji li ma jsibu l-ebda diffikultà biex ikampaw b'tali kontijiet, rata ta' 71%. Dan l-aħħar sar magħruf ukoll kif fil-kriżi kbira attwali tal-enerġija b'riżultat tal-gwerra fl-Ukrajna, pajjiżna kien l-uniku wieħed fl-Unjoni Ewropea li ma żiedx imqarr ċenteżmu wieħed fuq l-ispejjeż tal-familji fejn jidħol il-konsum tal-elettriku, tal-gass u tal-ilma. L-istħarriġ juri wkoll li fejn jitlu spejjeż inġenerali relatati ma' akkomodazzjoni, il-familji Maltin ukoll raw l-inqas piżijiet u żidiet fl-Ewropa kollha bejn l-2010 u l-2019. Għall-akkomodazzjonijiet mixtrijin jew mikrin f'pajjiżna inħallsu inqas minn nofs il-medja ta' spejjeż simili fl-Unjoni Ewropea avolja kien hemm żieda fil-prezzijiet tal-proprjetajiet u tal-kirjiet b'riżultat ta' tkabbir turistiku u żieda fil-ħaddiema barranin. L-istudju sab li fl-aħħar deċenju l-att ta' dawk li kienu sidin ta' djarhom naqsu fl-Unjoni Ewropea, bil-maqlub ta' dak li seħħ f'Malta li tgawdi wkoll minn waħda mill-ogħla rati Ewropej. Fil-fatt, b'82% tal-popolazzjoni li hija sit ta' dara, Malta tiġi fit-8 post fl-Unjoni Ewropea, persentaġġ ta' 59% tal-familji li wkoll iddikjaraw li ma fadlilhomx djun xi jħallsu lill-banek fuq is-self li kienu ħadu biex traw il-proprjetà tagħhom.